Iċ-Champions tal-futbol lokali Hamrun Spartans saru l-ewwel tim fl-istorja f'pajjiżna li rnexxilhom jgħaddu għal fażijiet finali ta' xi kompetizzjoni Ewropea tal-futbol. Huma rnexxilhom jikkwalifikaw u javvanzaw fil-UEFA Conference League wara li l-ħamis filgħaxija barra minn xtutna spiċċaw fid-draw ta' 2-2 mal-klabb ta' RFS tal-Latvja fil-kapitali Riga. Iżda wara li l-ġimgħa l-oħra kienu diġà jelbu lill-istess tim bl-iskor ta' 1-0 fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali, din il-kwalifikazzjoni storika waslet grazzi għall-aggregate ta' 3-2 favur il-Ħamruniżi. Fil-kapitali tal-Latvja anke jekk bdew il-partita b'vantaġġ, Hamrun Spartans taw prestazzjoni oħra stupenda u ma qagħdux lura milli joffru oppożizzjoni denja, tant li kellhom numru ta' ċansijiet ta' gowl. Huma saħansitra marru minn fuq fil-logħba b'gowl minn Saljution fit-12 minuta, waqt li t-tim mill-Latvja ġab id-draw 5 minuti wara penalti minn Stefan Panic. Wara li l-logħba daħlet għal mistrieħ parità fit-tieni taqsima, il-Ħamruniżi komplew jippressaw u fis-67 minuta reġgħu sabu x-xibka u marru mill-ġdid fil-vantaġġ b'daqqa ta' ras mill-isbaħ ta' Vincenzo Polito. Iżda l-barranin reġgħu skorjaw 3 minuti mit-tmiem minn Darko Lemajic, għalkemm ma kienx biżżejjed għall-barranin biex ikomplu jimxu fil-kompetizzjoni Ewropea. F'dan il-vjaġġ tagħhom Hamrun Spartans ukoll elbu lil-Litwani ta' FC Žalgiris fl-ewwel round ta' kwalifikazzjoni fil-UEFA Champions League. Il-kontinġent Ħamrunis wasal lura f'pajjiżna fis-sigħat bikrin tal-ġimgħa filgħodu fejn mal-wasla fl-ajruport b'titjira charter sabru xmata partitarji u qraba jilqgħu b'entużjażmu li ma bħalu. Sa dan it-tant fis-stqarrija l-President tal-MFA Bjorn Vassallo mhux biss awgura lill-Spartans bħala ambaxxaturi tal-futbol Malti, iżda wkoll qal li dan huwa mument storiku għal dawk kollha li jħobbu l-futbol Malti. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Malta Premier League Dr. Joseph Muscat feraħ lill-klabb ta' Hamrun Spartans u qal li din il-kwalifikazzjoni hija game changer mhux biss għalihom, iżda wkoll għall-futbol Malti ġenerali. Dr. Muscat sostna li minn barra s-suċċess sportiv ir-riżultat se jsaħħaħ il-qagħda finanzjarja tal-klabb kollha fil-Yo Health Malta Premier, kif wieħed mill-għanijiet iddikjarati fit-twaqqif tal-Malta Premier League dik li mill-inqas klabb wieħed jgħaddi għal kompetizzjonijiet Ewropej minkejja x-xettiċiżmu inizjali dan issa ntlaħaq. Il-Partit Laburista wkoll awgura lill-klabb ta' Hamrun. Fi stqarrija ntqal kif Gvern Laburista qed jagħti sosten qawwi lil dan is-settur b'investimenti bla preċedent fl-infrastruttura, b'mod dirett fl-atleti u l-isportivi u anke fuq livell ta' qadiet sportivi li fl-aħħar snin gawdew minn fondi sostanzjali.